Fil-programmi li għaddew tajna ħarsa lejn il-produzzjoni tal-ilma, kemm permezz tal-estrazzjoni tal-ilma mill-akwiferi kif ukoll bid-desalinizzazzjoni permezz tal-impjanti ta' reverse osmosis. Fil-programm tal-lum se nkunu qegħdin nagħtu ħarsa lejn x'jiġri mill-ilma li jkun iġġenerat. Forsi hawn min jaħseb li l-ilma jasal fil-vit dirett mir-reverse osmosis, però fil-verità mhuwiex dak li jiġri. Fin-nofs hemm sistema komplessa ta' distribuzzjoni u llum se nkunu qegħdin nagħtu ħarsa iktar mill-qrib lejn din is-sistema. Iżda qabel inkomplu ftit storja biex nifhmu aktar l-importanza ta' din is-sistema ta' distribuzzjoni. L-ewwel sistema ta' distribuzzjoni f'Malta kienet l-akwedott mibni fi żmien il-Gran Mastru Winjakurt. Kienet l-ewwel sistema illi sseparat il-produzzjoni tal-ilma mill-konsum. Sa dak iż-żmien l-ilma kien dejjem jintuża fil-viċinanzi ta' fejn ikun prodott, jew f'dan il-każ aħjar jekk ngħidu miġbur. Xi drabi l-ilma kien jiġi trasportat għal distanzi qosra permezz tal-bejjem. Iżda din ma tistax titqies bħala sistema effettiva ta' distribuzzjoni tal-ilma. L-akwedott kien evoluzzjoni importanti għaliex fil-waqt li s-sors tal-ilma kien fl-inħawi ta' Ħaddingli, l-ilma kien jiġi konsmat fil-Belt Valletta u l-inħawi tal-madwar jiġifieri fuq ix-xaqliba opposta tal-gżira. L-aċċess għall-ilma fil-fatt xpruna l-iżvilupp f'dawn il-postijiet. Iżda la darba l-aċċess għall-ilma ġieri tal-akwedott kien limitat, il-maġġoranza tal-Maltin u l-Awċin kienu jiddependu fuq ilma tax-xita maħżun fil-bjar. Din hija wkoll is-sitwazzjoni li sabu l-Ingliżi kważi 200 sena wara. Studju li sar fl-1867 kien sab illi fil-waqt li l-ilma mill-akwedott anki jekk jinħażen qabel jinxtorob kien sikur u tajjeb għax-xorb, l-ilma fi bjar privati u ċisterni illi kien jimtela permezz tal-ilma tax-xita kien ikkontaminat u seta' jkun kaġun ta' mart serju ħafna. Fil-fatt dan l-istudju kien sar għaliex sentejn qabel Malta kienet għaddiet mill-epidemija tal-kolera li kienet ikkawżata minn kwalità ta' ilma ħażina. L-ilma li kien jinġabar fi bjar privati ħafna drabi kien jgħaddi mit-toroq u miegħu jiġbor il-ħmiċ, jiġbor id-demel u anki annimali mejta. Illum il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma tipproduċi mal-34 biljun litru ilma fis-sena. Madwar 40% huwa ilma estratt mill-pjan, il-kumplament huwa ilma prodott permezz ta' reverse osmosis. L-ilma mill-reverse osmosis plants u mill-pumping stations u mill-boreholes, li mill-ilma tal-pjan, jiġi pumpjat minn mejnijiet kbar għal ġol wear rooms li jinsabu f'kull ġibjun. Meta ma kienx hawn meters tal-ilma, il-wear room kienet l-unika indikazzjoni li turik kemm ġej ilma u jekk ġej ilma u anke l-kwalità tal-ilma viżwalment inti tara l-ilma huwa all right. Illum il-wear room għandu funzjoni pjuttost ftit differenti. L-ilmijiet kemm ta' reverse osmosis plant u kemm tal-groundwater huma differenti ħafna fil-kostituenti tagħhom, jiġifieri dan għandhom kimiċi differenti minn xulxin, però jikkumplementaw lil xulxin perfettament. Jiġifieri l-ilma tal-arow waħdu mhuwiex tajjeb biex tixorbu, l-ilma tal-pjan waħdu mhuwiex tajjeb biex tixorbu, però meta tħalladhom flimkien, il-mix tiġi tajba għall-ilma tax-xorb. U dak huwa l-importanza tal-wear room illum. Il-wear room hija l-kamera fuq il-ġibjun fejn l-ilmijiet jitħaltu sew qabel ma jidħlu fil-ġibjun. L-ilma mħallat jinħażen f'24 reservwar illi l-korporazzjoni għandha mferxa madwar Malta, Għawdex u Kemuna. Dawn ir-reservoirs għandhom il-kapaċità illi jaħżnu 400,000 metru kubu ta' ilma, jiġifieri 400 miljun litru ta' ilma. Il-produzzjoni, it-trasferiment u l-ħażna tal-ilma huma kontrollati u monitorati f'ħin reali minn control room ċentrali illi l-korporazzjoni għandha f'Ħalluqa. Dan jippermetti illi l-livelli fir-reservoirs, ir-rati ta' dħul u l-pressa tal-ilma ikunu dejjem taħt kontroll u jinżammu fl-aktar parametri effiċjenti kull mument, 24 siegħa kuljum, 7 ijiem fil-ġimgħa. Bħalissa il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma għaddejja b'xogħol intensiv biex titħaffer mina biex ittejjeb il-konnessjoni mill-impjant ta' reverse osmosis f'Pembroke għar-reservoirs ta' hawnhekk ta' Taqali. Dan ix-xogħol, illi jagħmel parti mill-proġett Net Zero Impact Utility, se jara l-implementazzjoni ta' katużi ġodda b'diametru ta' 1.2 metri, illi se jnaqsu l-bżonn ta' pompi illi jipprovdu pressa eċċessiva biex l-ilma ikun jista' jiġi ppumpjat minn Pembroke sa Taqali. B'hekk se tiżdied l-effiċjenza
u jitnaqqas l-impatt negattiv fuq l-ambjent. Dan għaliex it-tnaqqis fil-pressa se jnaqqas il-ħsarat u għalhekk il-ħela u l-bżonn tal-enerġija elettrika. Ir-riżultat inqas ħela tilma, titjib fil-kwalità u tnaqqis ta' mijiet ta' tunnellati ta' diossidu tal-karbonju fl-arja kull sena. Is-sistema bejn il-punti ta' produzzjoni u r-reservoirs hija biss faċċata waħda tal-munita. Fuq il-faċċata l-oħra mbagħad insibu s-sistema ta' distribuzzjoni mir-reservoirs għal kull lokalità fil-Gżejjer Maltin. Wara dak il-vit li inti tiftaħ ta' kuljum biex minnu joħroġ l-ilma, hemm sistema impressjonanti fejn l-ilma wara li joħroġ mir-reservoirs prinċipali jgħaddi minn madwar 2100 km ta' pajpijiet prinċipali kollha interkonnessi, illi flimkien ma' mijiet ta' pompi u valvi manwali u awtomatiċi jikkontrollaw il-pressjoni u r-rata ta' dħul biex l-ilma jitwassal f'riservi iżgħar u fl-aħħar ta' triqtu permezz ta' madwar 1000 km ta' pajpijiet oħra jasal direttament sa wara l-bib ta' darna. Ilma sikur u nadif illi nistgħu nużaw mingħajr ebda nkwiet biex nixorbu, insajru, ninħasslu u naħslu. Id-distribution network hija vasta, hija kbira ħafna. U hija primarjament maqsuma fit-tnejn. Għandna dik li tissejjaħ il-primary network li tikkonċerna l-ilmijiet mill-pumping stations u mill-reverse osmosis kif jaslu lejn il-ġibjuni. U l-ġibjuni kif jaqsmu l-ilma bejnietom, dik tissejjaħ il-primary network, ġib magħmula minn pajpijiet kbar ħafna li filħu volumi kbar tal-ilma. U mbagħad hemm dik tissejjaħ secondary networks li huma il-mejniet u l-pajpijiet li nsibu fl-irħula u fit-toroq fejn noqogħdu aħna. L-ewwel waħda hija monitorjata kontinwament mill-control room systems tagħna. U t-tieni waħda tant hija kbira. Kwalunkwe problemi li jkollok fin-network tikkonstitwixxi problema kbira għax inti jista' jkollok ħsarat li ma tafx fejnu. Kull ma titagħmel huwa tkisser problema kbira f'biċċiet żgħar. Din l-erja ġiet maqsuma f'erba', jissejħu 4 reġjuni. Primarjament huma Għawdex, in-Nord, is-Sentru u s-Sawt. Issa kull reġjun ġie maqsum f'erba' u kull waħda minn dawn l-erba' ġiet maqsuma f'20 żona. Ġifieri effettivament inti għandek reġjun li ġo fih 4 porzjonijiet ta' 20 żona kull wieħed u kull żona minn dawn tgħidu li żona x'inhi, żona hija erja ta' pajpijiet, biċċa ammont ta' pajpijiet pereżempju 20-30 triq li jkollha meter wieħed u kontroll tal-pressa. Jiġifieri b'dan il-meter inti tinduna u f'dawn l-20 triq x'dieħel ilma. Il-kelma hija accountability u responsibility, jiġifieri kull biċċa erja minn dawn ġie assajnjat persuna fuqha u din il-persuna tista' timmonitorja x'dieħel ilma f'kull żona. U jekk inti għandek xi ħsara, ovvjament dawn il-grafs, dawn it-trends ħajuru illi tela ħafna l-ilma. U wieħed jinduna jitmela propju għandi ħsara hemmhekk jew hemmhekk. Dan in-netwerk fil-fatt iservi madwar 160,000 konnessjoni fid-djar, negozji, industri, lukandi, skejjel u tant aktar, illi jservu l-popolazzjoni kollha tal-Gżejjer Maltin, aktar minn 440,000 persuna u lil barranin li jżuruna wkoll. Ma jistax jonqos illi sistema komplessa bħal din bi 3000 km ta' katusi u pajpijiet ikollha l-problemi tagħha wkoll, speċjalment fejn jidħlu leakages. Primarjament importanti li ngħid illi is-sistema tal-pajjiż ma tistax tiġi kkonsidrata qisha kamra tal-banju jew inkella sistema ta' ilma ta' dar normali. Is-sistema tal-ilma tal-water services tant hemm pajpijiet u tant hemm fittings illi hemm possibilità li xi waħda minn dawn il-fittings jew il-pajpijiet ħajlikjaw, ġifieri li jkollok li huwa aċċettabbli. Kemm hija storja oħra. So in effect, l-ammont kbir ta' fittings li hemm u t-tul u l-kilometraġġ kollha ta' pajpijiet huwa wieħed mill-affarijiet li proprju jikkawża leakages għax iktar ma għandek fittings iktar għandek possibilità. Min-naħa l-oħra, l-età tan-netwerk tidħol ukoll in kwestjoni, ġifieri il-water services trid tagħmel pjan biex pajpijiet li jkunu qdiemu u telgħu fis-snin 50 sena jew 60 sena dawn iridu jinbidlu. Hemm ukoll il-pressjoni tal-ilma, meta inti jkollok pressjoni għolja mingħajr ma tikkontrolla ħajkollok ħafna ksur ukoll fis-sistema meta inti trid tikkontrolla l-pressa. Hemm ukoll importanti ħafna nies jaħsbu li mhix daqshekk importanti imma hija l-varjazzjoni fit-temperatura. Meta inti tmur pereżempju minn billej fix-xitwa
tkun 5 degrees jew 4 degrees. Mbagħad fis-sajf ikollok temperaturi mal-art ta' 40 plus jew 50 plus it-tarmak jiġi jaħraq ħafna, dawk il-varjazzjonijiet fit-temperaturi jagħmlu effett kbir fuq il-pajpijiet u jkun hemm ħsarat ukoll. Il-leakages minn dejjem kienu problema u prattikament huwa impossibbli illi teliminhom għal kollox, però dan ma jfissirx li ma jistgħux jitnaqsu u jekk jitnaqsu titnaqqas ukoll il-ħela ta' ilma u titbaxxa id-domanda l-produzzjoni. Meta twaqqfet il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma fl-1992, il-ħela ta' ilma minħabba il-leakages kienet konsiderevoli, 4 miljun litru ilma fis-sija. Ma' żmien b'ħafna impenn, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma irnexxiela tnaqqas ir-rata ta' telf ta' ilma għal madwar 380 metru kubu fis-sija, 10 darbiet inqas. Tant kien it-tnaqqis illi l-impjanti ta' reverse osmosis tal-Marsa u Tinje setgħu jingħalqu għaliex it-tlieta l-oħra, anki meta mħaddma b'nofs il-kapaċità tagħhom, kienu biżżejjed biex jipproduċu l-ilma kollu illi l-pajjiż kellu bżonn. Il-Water Services naqset il-leakage billi implementat dak li jsejjaħ il-5 Force Leakage Control Methodology. Dawn huma 5 inizjattivi li tittamilhom flimkien biex il-leakage tafsu u ġibu l-inqas possibbli. L-ewwel u aktar importanti hija l-Active Leakage Control. Active Leakage Control hija meta l-Water Services tieħu l-inizjattiva hi li timmonitorja l-ammont ta' ilma li dieħel f'kull żona. Hemmhekk hi qed timmonitorja meta jkun hemm ħsara ħatidher fil-graf u inti ħaduħu azzjoni, dik tisejjaħ Active Leakage Control. It-tieni waħda importanti ħafna wkoll hija l-Passive Leakage Control fejn grazzi għan-nies li jirrapportaw il-ħsarat, aħna nkunu nafu li hemm ħsara barrax. Ovvjament minn hawnhekk mill-uffiċini tagħna ma nkunux nafu. Imma meta persuni jara li ma ħirex fit-tar ma jirrapportah u aħna mmorru nsewwu dak jissejjaħ Passive Leakage Control u ta' dan nirringrazzjaw ħafna lill-poplu li jagħmilha. Oħra li hija importanti hija l-maniġjar tal-presses. Jekk inti tħalli l-presses jifflectuatejaw kif iridu huma, se jkollok prezz għoljin ħafna u l-presses ovvjament jagħmlu ħsara kbira fis-sistemi tal-ilma tagħna. Jiġifieri dik hija importanti wkoll li wieħed jagħti każ il-pressa u kellha effett kbir fuq il-kontroll u l-maniġjar tal-ħsarat. L-aħħar waħda ma hija equally important huwa li inti ssewwi malajr. Jekk inti hemm bżonn nissewwi, trid issewwi. Jekk inti għandek bżonn tibdel mejl li huwa antik trid tibdlu, imma jekk għandek bżonn nissewwi importanti li jissewwa fil-ħin, ma tistax jiġifieri inti tgħid għandi ħsara u tħalli hemmhekk. Daw li jissewwa għax inti prattikament ta' kull ħsara li ssewwi tiġġenera oħra, u titqisek tiġri wara l-ħsarat. Meta jkollok sistema ta' pajpijiet li hija vasta, jiġifieri 2000 kilometru ta' pajpijiet u 180,000 connection servizz. Meta tara dal-ammont ta' pajpijiet u tal-ammont ta' fittings, wieħed irid jifhem illi ma jista' qatt tkun bħal kamra tal-banju u ma jkollokx leakages. F'kamra tal-banju inti għandek 4 pajpijiet kollox u ma jistax ikollok leakages xejn. Imma f'pajjiż sħiħ b'sistema ta' netwerk kbira daqshekk vasta, il-leakage huwa bil-forsi irid ikollok ammont ta' leakage. U dan jissejjaħ il-minimum acceptable leakage levels. Il-valur tal-leakage huwa 380 metru kubu fis-sija. Meta wieħed jara dan in-numru jgħidilna kemm hu kbir. Fil-fatt huwa wieħed mill-inqas valuri fid-dinja kollha. Il-leakage jiġi mkejjel b'dak li jissejjaħ Infrastructure Leakage Index, ILI, mad-dinja kollha ġifieri hemm index li dan l-index jieħu ħsieb jara kemm għandek kilometri ta' mejnijiet, kemm għandek fittings, kemm qed titmanies, kemm il-pressa u minna joħroġ dan l-indikatur. U l-indikatur ta' Malta qiegħed bejtu għor 1.8, ILI ta' 1.8. Meta tikkomparaħ ma' kif kien fil-1995, l-ILI kien 20. L-aħjar ILI value li jista' jkollok huwa 1 u Malta qiegħda 1.8. U meta tikkomparaħ mad-dinja kollha, Malta qiegħda waħda mit-top f'dan is-settur. Diffikultà li d-distribuzzjoni tal-ilma trid tiffaċċja hija l-ġeografija tal-pajjiż. La darba l-pajjiż huwa nisġa ta' tlajja u nżul, għoljiet u widien, is-sistema tad distribuzzjoni tal-ilma trid tadatta għal dan kollu. Mains, pompi, sistemi mekkaniċi ta' kontroll tal-pressa jaraw li lokalitajiet li qegħdin fil-għoli ikollhom pressa adekwata. Lokalitajiet li jinsabu aktar baxxi mill-ġibjun jitwasilhom l-ilma permezz tal-gravità. Għalkemm xorta waħda il-pressa tkun ikkontrollata permezz tal-pompi u sistemi mekkaniċi oħrajn.
F'dan il-programm tkellimna dwar kif l-ilma jasal fid-djar tagħna u dwar l-importanza illi nikkontrollaw il-ħela. Jekk innotajtu ma semmejna xejn dwar kif il-kwalità ta' dan l-ilma tkun assigurata, u dan mhux għax insejna, iżda xuwa suġġett illi ħan nitkellmu dwaru fil-programm li jmiss, fejn se nkunu qegħdin naraw illi l-kwalità tal-ilma tiġi monitorata f'kull pass tal-produzzjoni u tad-distribuzzjoni. This project is part-financed by the European Union under the Cohesion Fund, European Structural and Investment Funds 2014-2020.